Ġie ffirmat ftehim bejn is-Segretarjat Parlamentari għal Riformi u l-Ugwaljanza u l-Għaqda LGBTI+ Gozo li se jassigura l-għajnuna għal dawk li jkollhom bżonna permezz ta' investiment ta' 30,000 euro. Dawn il-flus se jagħmluha possibbli li l-Għaqda tingaġġa community worker bilgħan li l-komunità LGBTIQ+ f'Għawdex ikollha punt ta' riferiment. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri li kien preżenti għall-iffirmar għalli dan il-Gvern huwa impenjat li jkompli jkun ta' għajnuna għal persuni LGBTIQ+ u fakkar fl-għajnuna li l-Gvern ta' biex l-Għaqda LGBTI+ Gozo setet tiftaħ l-ewwel uffiċċju f'Għawdex u f'meta ġie organizzat l-ewwel Pride March fil-Gżira. Huwa saħaq li l-Gvern se jkompli jsostni l-pedamenti li bniet din l-organizzazzjoni tul dawn l-aħħar 8 snin. Ftehim mal-Gvern fejn l-istess Gvern ser ikun qed jgħin lil din l-istess għaqda anke permezz ta' community workers sabiex dawn is-servizzi jibqgħu jiżdiedu wkoll ġewwa l-Gżira Awċja. Anke s-Segretarju Parlamentari għal Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg enfasizzat fuq l-impenn li l-Gvern isaħħaħ l-ugwaljanza f'Għawdex. Hija qalet li huwa kruċjali li jinħolqu komunitajiet li l-għan tagħhom ikun li tinbena soċjetà aktar ugwali. Għaldaqstant se nkomplu nsaħħu l-ugwaljanza ġewwa Għawdex anke permezz ta' numru ta' attivitajiet li ser isiru hawnhekk f'din il-Gżira għall-okkażjoni ta' Euro Pride li ser issir f'Settembru ta' din is-sena. Hija fakkret li din l-għajnuna hija parti minn diversi inizjattivi li qed isiru qabel il-Euro Pride li se ssir f'Malta f'Settembru li ġej.